Għal kull flus li ħallasna lil Stewart ingħatajna s-servizzi meħtieġa. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Roberta Bela meta it-tnejn filgħodu il-Parlament iddiskuta s-sentenza arbitraġġ internazzjonali fil-każ ta' Malta kontra Stewart Healthcare. Id-diskussjoni imbdiet minn mozzjoni li saret mill-Gvern permezz tal-wib pneumikakija fil-bidu tas-seduta. Deċiżjoni illi jiċċertifikat illi dak li qalet l-oppożizzjoni f'dawn l-aħħar xhur, jiġifieri illi Stewart ħarbu minn Malta b'400 miljun euro hija gidba ċara. ċara daqs il-kristall. 200 faċċata ta' deċiżjoni illi jikkonfermaw f'diversi istanzi bl-iswed fuq l-abjad illi għal kull ċenteżmu illi l-Istat Malti ħallas ħalura b'servizzi u xogħlijiet ukoll, servizzi li t-tribunal jiċċertifikhom li huma ta' kwalità tajba. Dr. Bela qal li pajjiżna ħallas għas-servizzi ngħataw biex jitmexxew it-tliet sptarijiet ta' St. Luke's, Caringrek u dak ta' Għawdex u mhux biex dawn jitranġaw. Intqal li meta sar il-controlled step-in wara s-sentenza l-Qorti Maltija u s-servizzi reġgħu ġew f'idejn l-Istat kienu tqabdu l-esperti biex jevalwaw is-sitwazzjoni u ħareġ li l-Gvern kien iħallas aktar għas-servizzi ta' dawn it-tliet sptarijiet mill-flus li kienu ingħataw lil Stewart biex din tmexxihom. Il-Prim Ministru staqsa l-Oppożizzjoni minn fejn kienet ġabet il-gidba li pajjiżna u l-poplu kienu nsterqu xi 400 miljun euro. Dan anke għax ir-rapporti tal-Awditur Ġenerali u d-deċiżjoni tal-Qorti fil-każ Bernard Grech kontra l-Avukat tal-Istat ma jsemmux dan l-ammont. Adrian Delia kien il-perċimes li ħoloqa u baqa jirrepetija u jirrepetija itellaw il-billboards fuqha. Belix Bord jiġri miegħu il-qorti. Insemmi il-famuża kawża li Dottor Bernard Grech u Dottor Adrian Delia fetħu kontra l-Avukat tal-Istat wara li inqatat is-sentenza tal-Qorti tal-Appell. Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-lum kien jakkumpanja dejjem lil Dottor Delia u dak il-karru għamlu tiegħu. Illum forsi kien ikollu kieku opportunità ta' deb illi jagħmel kif Adrian Delia jagħmel lill-predeċessur tiegħu Simon Busuttil. Intqal li issa l-Oppożizzjoni ħarġet b'ċifra ġdida dik ta' 488 miljun euro li l-Prim Ministru sejħilha l-akbar gidba. Dr. Bela spjega li Stewart fl-argumenti tagħha qalet li jippretendiet li s-servizzi imħallsin ikunu l-istess daqsawk fl-Isptar Mater Dei anke skont il-kuntratt li ġie firmat. Il-Prim Ministru tenna li gidba oħra mill-Partit Nazzjonalista il l-Gvern ma ressaqx provi fl-arbitraġġ internazzjonali tant li fis-sentenza ntqal li tresqu provi biżżejjed. Spjega li d-difiża ta' pajjiżna fl-arbitraġġ internazzjonali kienet waħda b'saħħitha u tella kull argument. Waqt li qal li fl-istess kawża l-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia resqet is-sottomissjonijiet tagħha, innota li l-Partit Nazzjonalista ma pparteċipax u laqqas laqa l-istedina tiegħu li nataw dettalji dwar dak li qed jiġri fl-arbitraġġ internazzjonali. Il-Prim Ministru staqsa kif dak li qed tgħid l-Oppożizzjoni hawn Malta ma marritx tgħidu quddiem l-arbitraġġ. Però għalija fl-iktar ħaġa importanti illi l-element fiskali, l-element tat-taxxi tal-poplu tagħna irnexxielna niżguraw illi ma kienx hemm ċenteżmu mit-taxxi tan-nies li ntefaq għal xejn. U dik għalija hija l-iktar kwistjoni kruċjali li tgħid kemm tgħid in-naħa l-oħra tipprova ddawwara kif iddawwara. Mhux se jirnexxielkom iddawru għadik. Ngħidilkom sibuli bl-iswed fuq l-abjad x'imkien fejn deċiżjoni arbitrali jew id-deċiżjonijiet tal-Awditur Ġenerali jew id-deċiżjonijiet tal-qrati tagħna qatt qalu illi l-poplu Malti ħallas ta' xi ħaġa li ma ħax lura. Ġie nnutat kif l-eks kap nazzjonalista Adrian Delia li ilu jisfida lil kulħadd biex jiddibatti il-każ laqqas kien preżenti fil-Parlament waqt li l-Prim Ministru kien hemm. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar li l-Gvern beħsiebu ifassal master plan għal dawn it-tliet sptarijiet.